Nilqakom għal programm ieħor hemm miktub. Programm illi fih nitkellmu dejjem x'hemm miktub fil-kelma tAlla fil-Bibja, għalhekk jismu hemm miktub. U bħalma tafu bħalissa id-dinja għaddejja minn dana id-diżastru ħansejħulu ta' COVID-19 coronavirus u ma jistax jonqos illi f'dana il-programm ukoll niddiskutu dan il-virus, dan il-fenomenu, dan il-diżastru. Il-għalix il-kelma tAlla tajdilna x'għandna nagħmlu biex dana il-virus li inna ma jmissniex, dan il-virus li inna ma jattakkanix. Forsi ftitu ma dawk li jafu x'irridu nagħmlu biex inkunu protetti. U il-għalix qed ngħidu dan, il-għalix iktar ma jiġru dal-affarijiet bibtijaj. Iktar nemnu illi qed norsqu qrib it-tmiem tal-ħajja fuq din id-dinja kif nafuha. Nafu li din id-dinja trid tgħaddi, is-sema li għandna fuqna trid tgħaddi, l-art li ngħixu fuqha trid tgħaddi u għall-eternità ħankunu qed ngħixu fuq din l-istess pjaneta fuq din id-dinja. Imma taħt sema u fuq art ġdida. U naraw ma' kull ħaġa li dejjem isseħħ inkunu qegħdin norsqu iktar lejn dak l-avveniment ta' meta jerġa' jiġi Jexwa il-Messija. Interessanti illi bħalissa kif qed taraw dawn l-affarijiet għal min jaf il-kelma tAlla, għal min għandu relazzjoni mal-Alla, dawn l-affarijiet ma jissorprendux. Dan l-affarijiet aħna qed nistennewhom. Dan l-affarijiet nafu bihom. Mhux il-każ ta' jekk jiġru dal-affarijiet imma meta ser jiġru, għaliex nafu li ser jiġru, għaliex tkellem fuqhom Jexwa, tkellem fuqhom anke Ġwanni l-Apostlu fil-tip ta' Rivelazzjoni, għalkemm ma naħsibx li għadna qed naraw dik l-iskala s'issa li fuqha tkellem Ġwanni, għalkemm il-bidu ta' dal-avvenimenti qiegħed hemm. U għal xiex iddeċidejna illi nagħmlu dan il-programm. Illa għaliex waqt li m'għadniex nistennew aktar is-sinjali u issa qegħdin għassa li nisimgħu dik id-daq ta' tromba li tħabbar li l-Messija ġej, ħafna f'dawn iż-żminijiet waqt li d-dinja għaddejja minn dana il-COVID-19 coronavirus, ħafna qegħdin jiddikjaraw fuqhom Salm 91. U sewwa jagħmlu li tiddikjara l-kelma tAlla fuqek hija biblika. Tiddikjara l-protezzjoni ta' Alla sabiex tiġi fuqek. Ħanidilkom minn is-saħbib tiegħi dan il-programm huwa xokkanti. Xokkanti għal ħafna anke li huma kredenti. Mhux kulħadd se jieħu pjaċir jisma' dak li għandna xi ngħidu f'dan il-programm. Mhux kulħadd se jaqbel magħna. U nafu li mhux kulħadd se jaqbel magħna illa li biex jaqbel magħna ħafna iridu jilaqgħu il-vomtu li irremettew kull darba li qalu illum m'għadniex taħt il-liġi ta' Alla jew inkella Jexwa waqqa' il-liġi. B'dak li ħanaraw x'qed jiġri madwarna u għalfejn qed jiġri madwarna dawn l-argumenti kollha jaqgħu. Għalkemm illum mhux qegħdin hawn biex nitkellmu fuq il-liġi waqgħet u x'ġara u ma ġarax, imma bil-fors meta qed naraw dal-affarijiet quddiem għajnejna, rridu nidħlu u nsemmu dal-affarijiet partikolari. Nerġa' ngħidilkom, huwa xokkanti anke għall-kredenti. Huwa xokkanti għal dawk il-Kattoliċi li forsi jistgħu jisimgħu dan il-messaġġ u anke għal dawk il-Kristjani, Evanġeliċi, Protestanti, Xhieda ta' Ġehovah huma x'inhuma. Dan il-programm huwa xokkanti. Illa għaliex fih se ngħidu l-verità. U l-verità aħna ngħiduha kollha. Bħalma qed ngħidu, ħafna qed itellgħu tarhom post fuq Facebook u tismagħhom jitolbu u jiddikjaraw Salm 91 fuqhom. U bħalma diġà qed nerġa' nikkonferma sewwa nagħmlu illi nażlu li niddikjaraw il-kelma tAlla speċjalment dan is-salm li huwa salm ta' protezzjoni. Li ma jafux ħafna, u hawnhekk fejn se jibdew jieħdu l-tajja, illi dak is-salm
mhuwiex għal kulħadd ta'. Ma ninsewx il-Bibja hija il-kelma tal-Alla għal poplu tiegħu. Mela il-protezzjoni tas-Salm 91 biex ikollok dik il-protezzjoni inti tkun parti mill-poplu ta' Alla il-Missier, Alla ta' Iżrael. Il għaliex qed ngħidu dan? Il għaliex bħalissa għaddejjin minn dan id-diżastru tal-Corona virus, tal-COVID-19 coronavirus. U hemm rimedju kif neħilsu minnu fil-Bibja. Imma ħadd ma jrid jiftaħ widnejh. Ħadd ma jrid jiftaħ għajnejh għal dak li l-kelma tal-Alla qiegħda tgħidilna biex nagħmlu sabiex inkunu nistgħu inwarbu dana il-COVID-19 coronavirus minn fuq artna, minn fuq pajjiżna. Jekk inti verament temmen fi Kristu tal-Bibja u x'inhu twemmin tiegħek, jekk inti verament temmen fi Kristu tal-Bibja, allura dan il-vers li ħanaqraw suppost li inti taqa' taħtu. Ejja ħalli naraw x'għandu xi jgħid Alla l-Missier fil-kelma tiegħu. U nitlobkom bħal dejjem ħbib tiegħi huwa importanti illi ikolkom il-kelma tal-Alla magħkom kull meta tkunu qed tissegwu dawn il-programmi illa li aħna dejjem nitkellmu minn fuq il-kelma tal-Alla. U nitlobkom tmorru miegħi fil-tieni ktieb tal-Kronaki, it-tieni ktieb tal-Kronaki, kapitlu 7, vers 14. U kapitlu 7, vers 14 jaqra hekk. Jekk meta jew jekk jiddependix verżjoni tal-Bibja għandek jista' jkun għandek il-kelma jekk u jista' jkun għandek il-kelma meta. Imissa nitkellmu fuq dik wara li naqraw il-vers. Jekk il-poplu tiegħi li fuq u jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġa' lura mit-triq il-ħażina jiena nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubithom u nfejqilhom arthom. Mela ħanamlu ċara. Il-Maj qed jgħid illi biex infejjaqlek artek inti trid iddur lejja u trid iddur lejja l-Mulej qed jgħid nerġa' ngħid qed jitkellem fuq il-poplu li fuq u jissejjaħ ismu, ġifieri dawk li jissejħu Kristjani. Jekk inti Kristjan, il-Mulej qed jgħidlek trid tumilja ruħek u ħafna jgħidu li Martin jinek nagħmel numilja ruħu quddiem il-Mulej. Trid titlob u tfittex wiċċ il-Mulej u ħafna jgħidulek iva jienek nagħmel nitlob infittex wiċċ il-Mulej fit-talb. U jerġgħu lura mit-triq il-ħażina u hawnhekk fejn insibu it-tumbata, hawnhekk fejn ħafna jiżolqu, hawnhekk fejn ħafna jixkanaw. Għaliex? Għax ħafna jaħsbu li huma mixjin fit-triq it-tajba, imma Alla stess qed jgħidilna biex tkun mixi fit-triq it-tajba trid terġa' ddur lura. Trid terġa' ddur lura għal xiex? Trid terġa' ddur lura biex temmen fil-kelma tiegħu. Dik il-kelma miktuba trid terġa' ddur lura u tkun obbidjenti lejn it-Torah, lejn il-liġi tal-Alla. Hemmhekk Alla jista' jisma' talbek. Alla ma jistax jisma' talbek jekk inti m'intix miexi fit-triqatu. Illa għaliex qed ngħidu dan. Illa għaliex nafu li anki hemm kwotazzjoni fil-Bibja fejn tgħid illi jekk inti ma titix widen għal-liġi ta' Alla, jekk inti ma tagħtix widen għat-Torah ta' Alla, it-talb tiegħek huwa abominazzjoni. Jiġifieri Alla jobod dak it-talb. Alla ma jismax dak it-talb. Ma tistax inti tkun midneb u teqpa' tisma' dak u teqpa' titlob dak it-talb. U Alla qed jgħidilna, meta intom tagħmlu hekk, meta dduru, tifqu, idduru u terġgħu tibdew tobdu il-liġi tiegħi, jien nisma'kom mis-sema u nfejqilkom artkom. Jekk verament il-poplu Malti biex ma ngħidx il-poplu dinji, il-messaġġ kieku
interessanti jkun għad-dinja kollha, huwa għad-dinja kollha, imma l-programm tagħna huwa għall-poplu Malti. Jekk il-poplu Malti verament jrid li dan il-korona virus jitlaq, jisparixxi, irrid jumilja ruħu u jibda jobdi lill-Alla. Jekk inti m'intix timxi mal-liġi tal-Alla, inti mhix vera qed tumilja ruħek, għax tumilja ruħek ifisser li inti tkun sottomess taħt Alla. U jekk Alla qed jgħidlek isma' ftakar biex iżżomm il-jum qaddis tas-Sibt, inti ma tistax tgħid illum kull ġurnatija qaddisa mhux veru qed tumilja ruħek quddiem Alla u tfittex il-wiċċu. Inti ma tistax tfittex il-wiċċ Alla jekk inti m'intix timxi mal-kmandamenti tiegħu. Inti ma jistax ikollok relazzjoni mal-missier jekk inti m'intix timxi ma dawk l-istess reliġijiet illi Alla tagħna biex aħna nkunu l-arusa tiegħu. Jekk inti waħed minn dawk li għajdek tiekol kollox illa li xek qalulek u hekk tallimt u hekk temmen, jiddispjaċini ngħidlek ħabib tiegħi, m'intix tumilja ruħek quddiem Alla l-missier. Jekk inti waħed minn dawk li tiċċelebra l-festi pagani li ħolqot il-Knisja Kattolika u mbagħad komplu segwuha fl-istess triq il-Knisja Evanġelika li ħarġet mill-Knisja Kattolika hija bint il-Knisja Kattolika, jekk inti qed tiċċelebra dak il-festi. Imma m'intix iżżomm il-festi tal-mulej, inti mhux veru qed tumilja ruħek, mhux veru qed tfittex wiċċ il-mulej. U allura l-mulej ma jistax ifejqilna artna. Jekk verament irridu l-mulej fejjaq dil-art minn dan il-virus, irridu nduru lejh. Minnu irridu nisimgħu. Hemm ir-regoli li rridu nimxu magħhom. Ejja ħanaraw x'jiġri meta nimxu ma' din ir-regola u nitlabkom tmorru miegħi issa. Ħammorru ġixti vrus qabel. Aħna s'issa qrajna il-ktieb tat-tieni Kronaki kapitlu 7 vers 14, issa ħammorru ġixti vrus qabel, ħaddew minn vers 12, ħanaraw x'wassal lill-Alla biex jgħidilna jekk jew meta, jiddependi x'versjoni ta' Bibja għandek. Għaliex qed jgħid hekk il-mulej? Għax il-mulej qed jitkellem fuq bniedem poplu bħalmu l-poplu Malti adulteru. Poplu spiritualment adulteru, jadura kollox imbarra lill-Alla tal-Bibja. Għalhekk qed jgħidilna meta jekk forsi xi darba tiddeċiedu li terġu tiġu għandi, tfittxu l-wiċċi, titolbu, tobdu l-liġijiet tiegħi, jien infejqilkom artkom. Ejja ħanaraw għal-fejqala dil-kwotazzjoni l-mulej. Mela ħaraqgħu fit-tieni ktieb tal-Kronaki kapitlu 7 versi 12 u 13. Imbagħad il-mulej der lil Salamun bil-lejl u qallu: jien smajt it-talba tiegħek. Immarkawha di it-talba tiegħek. U ħtart għalija dan il-post bħala dar għas-sagrifiċċju. Jekk jien nagħlaq is-sema ma jkunx hemm xita. Jekk nordna l-ġradi li jiklu l-art, jekk il-poplu tiegħi nibatlu l-pesta, allora x'qed ngħidu ħbib tiegħi ta'. Għalidilkom minn issa ta' dali għaddejja minnu d-dinja bħalissija xi ħaġa li Alla bat. Mhux għax Alla huwa kattiv. Ħanitkellmu fuqha f'dan il-programm, f'din is-sensiela. Imma x'qallu l-mulej Salamun? Qallu jiena smajt it-talba tiegħek. Issa jekk inti tkun taf x'inhi it-talba li talab Salamun, inħeġġiġkom biex taqraw it-tieni ktieb tal-Kronaki kapitlu 6. F'kapitlu 6 hemm din it-talba illi mbagħad f'kapitlu 7 Alla qed jgħidlu isma' jiena smajt it-talba tiegħek. U jekk jiena ħanikkastiga d-dinja, meta l-poplu jerġa' jibda jfittex lili, jiena nfejjaqlu wartu. Daqshekk sempliċi ħbib tiegħi is-soluzzjoni ta' dak kollu li d-dinja hija għaddejja minnha. X'in il-problema? Aħna ma nemmnuhx. Hemm nies li qed jisimgħu dal-messaġġ u jitqu. U jitqu għax qed ngħidu isma' din hija xi ħaġa li bata Alla u għandu skop għalfejn. Sakemm naslu sal-aħħar tas-sensiela ħadd tkunu tafu x'inhu l-iskop. Għalfejn qed jiġri dak li qed jiġri madwarna. U ħanatu skritturi ħanatu r-raġunijiet għalfejn hemm dan kollu.
Allura x'qed naraw bibtiegħi? Qed naraw illi Alla l-missier li l-poplu tiegħu qed jgħidu isma' meta tagħmel U-turn għaliex għax inti sejjer fit-triq il-ħażina. Meta terġa' dduru tiġi għand il-mulej, meta tibda tobdi ir-regolamenti tiegħu jiena infejjaqlek artek. U rridu naraw allura x'inhuma daw ir-regolamenti li rridu nimxu magħhom. U biex naraw x'inhuma daw ir-regolamenti irridu immorru bil-fors fl-Antik Testament naqraw il-5 kotba ta' Mose imma jekk naqraw tip ta' Deuteronomju ukoll nieħdu idea tajba ħafna ta' x'inhu dak li rridu nagħmlu u x'inhuma il-konsegwenzi jekk nagħmlu dak li Alla għalilna u anke jekk ma nagħmlux dak li Alla għalilna. Illa għaliex qed ngħidu dan. Illa li jekk tmorru miegħi fil-ktieb tad-Deuteronomju, kapitlu 28, u f'dan il-programm tal-lum ser naraw naqafrus mhux ħażin. Nista' ngħidilkom aqrawhom intom id-dar, imma jiena jkolli ċertu noti f'li dak li nkun qed naqra li jkunu highlighted li rrid nagħmel enfasi għalihom u jekk ngħidilkom aqrah waħdu d-dar, waħdak id-dar, ma nkunx nista' nasal biex iwassal lejk din l-ispjegazzjoni. Għalhekk ejjew miegħi fil-ktieb tad-Deuteronomju, kapitlu 28 minn versi 1 sa 13. U daw jaqraw hekk. Jekk inti tassew tisma' leħen il-mulej Alla tiegħek biex tħares u tagħmel l-ordnijiet kollha tiegħu li jien qiegħed illum nordnalek mela ejja nagħmlu break. Ejja ħanibdew mill-bidu ta' din il-kwotazzjoni. Mela Alla diġà qed jgħidilna se jgħidilna xi ħaġa ta' x'jiġri jekk aħna nisimgħu minn dak li qed jgħid. Hawnhekk ħanitkellmu fuq il-barkiet li aħna nirċievu meta nażlu li nimxu mal-kelma t'Alla, meta nażlu li nimxu mal-liġi tiegħu, meta nażlu li nimxu mat-Torah. U Alla qed jgħidilna jekk inti tħares u tagħmel l-ordnijiet kollha li jien llum qiegħed nordnalek. Mela bissa biex tkun taf inti Alla x'qiegħed jordnalek qabel għal dan id-diskors, inħeġġek tmur taqra il-kapitli ta' qabel. Għax fil-kapitli ta' qabel fl-istess ktieb hemm x'iridu nagħmlu u ma nagħmlux u Alla qed jgħidilna isma' għamlu dan għax tajjeb, da tagħmluhx għamlu ħażin. U qed jgħidilna issa f'kapitlu 28 jekk inti tagħmel dak li hu tajjeb ara x'qalilna l-mulej. Ejja nerġa' nibdew minn vers 1. Jekk inti tassew tisma' leħen il-mulej Alla tiegħek biex tħares u tagħmel l-ordnijiet kollha tiegħu li jien illum qiegħed nordnalek, jerfek il-mulej Alla tiegħek, jollik il-fuq ġifieri, dik li tfisser jerfek. Jerfek il-mulej Alla tiegħek filgħoli il-fuq mill-ġnus kollha tal-art. Iva ħbib tiegħi, jekk aħna verament nażlu li nimxu mal-kelma t'Alla, insegwu l-liġi tiegħu, it-Tora tiegħu, Alla qed jgħidilna dal-pajjiż jistgħu lih fuq il-pajjiżi l-oħra kollha. Ħalli d-dinja tagħmel li trid u ħalliha titaffeġ, ħalliha titkisser b'dan il-COVID-19 coronavirus. Imma jekk il-poplu Malti jdawwar wiċċu lejn Alla, idawwar triqtu u jibdew bil-kmandamenti tiegħu, Alla qed jgħidilna dal-pajjiż nollih il-fuq. Ejja ħankomplu. U jiġu fuq hekk dawn il-barkiet, mela se jgħidilna l-mulej issa jekk tagħmlu dak li qed nordnalkom illum, jiġu fuq hekk dawn il-barkiet kollha. Għax tkun smajt il-leħen tal-mulej Alla tiegħek. Imbierek tkun fil-belt u mbierek fir-raba. Imbierek ikun il-frott ta' ġufek, il-frott ta' artek, il-frott tal-bejjem tiegħek, il-frieħ tal-baqar tiegħek u l-frieħ tal-imrieħel tiegħek. Imbierka l-qoffa tal-ħobs tiegħek u l-immaġna tiegħek. Imbierek tkun fi dħulek u mbierek fi ħruġek. Jaħarbat il-mulej li dewwa li jqumu għalik minn triq waħda joħorġu għalik u minn 7 toroq jaħarbu minn quddiemek. Għal min ma jafx, dina it-talba hija talba partikolari li tintuża f'ħafna knejjes evanġeliċi kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Li ma jgħidux din it-talba hija illi l-istess liġi li huma jgħidu m'għandniex taħta huwa l-istess liġi li Alla qed jgħid isma' tridu tagħmlu
biex ikolkom dawn il-barkiet. Għalhekk ngħidilkom ħbib tiegħi, dawn ħafna knejjes magħmulin franchise ġewwa l-Amerika. U llum insibuhom ġo Malta bil-gżuz. Huma mqarqa, għaliex huma mqarqa? Għax jiddikjaraw din il-barka qabel jibdew is-service tagħhom. Imma waqt li qed jiddikjaraw din il-barka, waqt il-preach mbagħad waqt it-teaching li għamlu jgħidu isma' imma il-liġijiet biex nirċievu dik il-barka tagħtux każhom ta' dak mhux għalina llum. Mela sewwa, irridu l-barka. Imma ma rridux nimxu mal-kmandamenti. Dela bħalma tgħid il-kanzunetta famuża antika, kulħadd irid imur lill-ġenna, imma ħadd ma jrid imut. U l-istess jagħmlu daw l-evanġeliċi meta jiddikjaraw dina il-famuża talba. Imma fl-istess nifs jgħidu isma' il-liġi li Alla qed jirreferi għaliha f'din it-talba biex ibarikna tagħtux każ għax ma tixtot, għax Jexua waqqaħħa. Ejja ħankomplu naqraw. U wasalna vers 8. Il-mulej jagħtik il-barka fl-imħażen tiegħek u f'kull ma tmitt idejk għalih. U jbierek l-art il-mulej Alla tiegħek se jagħtik. U l-mulej jagħmel minnek poplu konsagrat għalih skont ma ħalliflek jekk int tħares l-ordnijiet tal-mulej Alla tiegħek u timxi fit-triqatu. Jekk inti m'intix tobdi l-istruzzjonijiet tal-Alla għax ma temmix li qed taħtom, inti ma tistax tkun ikkonsagrat, m'intix imqaddes. Inti parti mid-dinja għadek. Għalhekk l-effett ta' dan għal-COVID-19 coronavirus huwa fuq il-popli tad-dinja. Għax id-dinja ma tafux il-Alla l-missier. Id-dinja ma tridx tafu l-Alla l-missier. Anke ħafna kredenti wara kettilkom komplu simgħu dis-sensiela għax dal-programm xokkanti. Se noħorġu dak li għandna xi ngħidu forsi mhux dal-programm f'ta wara huwa xokkanti. Dan huwa l-kredent. Ħafna kredenti li jgħidu li huma salvati u li jgħidu li huma tal-mulej u fl-istess kien jgħidu maħniex nimxu mal-liġi. Minħabba dawn in-nies qed naraw dan id-diżastru. Ejja ħankomplu. U jaraw ġnus kollha tal-art li inti ġġib isem il-mulej u jibżaw minnek. Ifawrek il-mulej bil-ġid, bil-frott ta' ġufek, bilfrott tal-bejjem tiegħek u bil-frott tal-art tiegħek. Lil-mulej ħalef lill-missirietek li jagħtik. Jiftaħ il-mulej is-sema li mħażen ta' ġidu u jagħtik f'waqta xita għal-artek u jbirkek f'kull ma tmitt idejk għalih. Ma tantx nistgħu ngħidu li aħna qed nirċievu din paga f'dan il-pajjiż din il-barka f'dan il-pajjiż għaliex. Għaliex nafu li għadna kif għaddejna x-xitwa ormai qegħdin f'Marzu u meta suppost għaddejna minn frar li jgħidu jfawwar il-bwar mhux talli ma farrux il-bjar talli għamlet qatra xita pjuttost. Araw kemm verament din il-barka mhijiex fuq dan il-pajjiż, ejja ħankomplu. Inti tislef lil ħafna ġnus u inti ma tissellef mingħand ħadd. Ovvjax ma jkollokx għalfejn. Iqgħedlek il-mulej fir-ras u mhux fid-demb. U tkun dejjem minn fuq u qatt minn taħt, jekk tisma' mill-ordnijiet tal-mulej. Din hija xi ħaġa oħra li jgħidu fil-Knisja Evanġelika meta jibdew is-service. Jiena ser il-fuq u mhux l-isfel, jiena ser il-qudiem u mhux lura, jiena r-ras u mhux id-demb. Imma biex tkun hekk, il-mulej tidinna tisma' mill-ordnijiet li Alla tiegħek qed itik illum li qed jordnalek illum. Morru aqraw x'inhuma l-ordnijiet. Ħalli tkunu tafu x'inhuma l-ordnijiet li tridu tagħmlu biex tirċievu l-barkiet. Il-qbija maħniex se neħilsu minn din il-pjaga, minn din il-pesta tal-COVID-19 coronavirus. Ejja ħankomplu. U tħallishom u tagħmilhom. Bla ma tilwi lejn l-lemin u lejn ix-xelluk minn dak kollu li qed nordnalek illum biex tmur wara Alla toħra u taqdihom. U dan importanti. Rajt sa vers 14 il l-aħħar vers huwa importanti. Mhux billi ngħidu aħna Kristjani. Ħafna Kristjani qed imorru u jaqdu Alla toħra. Meta inti qed tmur tiċċelebra festi pagani maħluqa mill-Knisja Kattolika, anke jekk tgħid li m'intix Kattolku. Jekk qed tiċċelebra dak il-festi, inti qed tmur wara allat oħra. Ma tistax tkun suġġett għal din il-barka li għadna kif semmejna hawnhekk.
xi tittamel biex tirċievi din il-barka titħares il-kmandamenti. L-istess kmandamenti li l-knejjes illum jgħidu isma' m'għadniex taħtom, semmilhom ir-raba' kmandament. U tarhom isiru qar mill-COVID-19 coronavirus, qar isiru. Ejja ħankomplu. S'issa rajna il-barkiet. Issa ħanaraw parti żgħira mis-saħħtiet. U ħanaqgħu fl-istess ktieb tibta d-Deuteronomju kapitlu 28 u issa ħankomplu minn versi 15 sa 21, 7 vrus kollox. Jekk inti ma tismax leħen il-moralla tiegħek u ma tħares u ma tagħmilx l-ordnijiet u l-liġijiet tiegħu li jiena llum qiegħed nordnalek, dawn is-saħħtiet kollha jiġu fuqek u jilħquk. Araw x'qed jgħid walla l-missier. Jekk inti m'intix se tobdi għall-kmandamenti, se jiġu s-saħħtiet u se nsemmu x'huma s-saħħtiet. Meta qed ngħid il-kmandamenti, qed nirreferi għall-10 kmandamenti mhux 9 bħalma tippredika l-Knisja Evanġelika. Mhux biss 10 kmandamenti imma hemm ukoll liġi tal-ikel li rridu nsegwu u hemm ukoll il-liġi tal-festi li nħarsu l-festi tal-mulej. Qabel tibdew tagħmlu daw dana il-pjaga din il-pesta li għandna għaddejja minn fuqna bħalissa mhijiex ser tgħaddi. U ħankomplu nadurkom kif u x'jiġifieri f'din is-sensiela. Ejja ħanaraw x'huma l-barkiet u s-saħħtiet li Alla stess qiegħed isemmi li jiġu fuqna jekk ma nimxux mal-kmandamenti tiegħu. Misħud tkun fil-belt u misħud tkun fir-raba. Misħud tal-qoffa tal-ħobs tiegħek fil-belt u misħud tkun fir-raba. Misħuta il-qoffa tiegħek u l-immaġna tiegħek. Misħud il-frott ta' ġufek u l-frott tar-raba tiegħek. Il-frieħ tal-baqar tiegħek u l-frieħ tal-imrieħel tiegħek. Misħud tkun fi dħulek u misħud fi ħruġek. Jibgħat il-mulej s-saħħta, it-taħwit u t-teddid u f'kull ma tmitt idejk għalih sakemm tinqered u tintemm fi ftit żmien minħabba l-ħażen ta' emilek meta inti tlaqtni. Il-mulej qabdek il-pesta sakemm jifnik minn fuq l-art li inti sejjer biex tirtam. Daqshekk hija gravi li ma nimxux mal-kmandamenti tagħAlla, daqshekk hija gravi li ma nimxux mal-liġi tagħAlla, daqshekk hija gravi li ma nimxux mat-tora ta' Alla. Daw is-saħħtiet, waħda minnhom hija din il-pesta li għaddejjem minnha bħalissa. Forsi mhix pesta bħalma nafu aħna, imma hija marda oħra hija diżastru illi qiegħed fuqna. Għaliex qiegħed fuqna il għaliex id-dinja għażlet li twarrab il-Alla l-missier ta' Iżrael skont kif inhu f'din il-Bibja u qed tadura Alla tfoloz u anke Alla fals magħmul minn knejjes tad-dinja, magħmul mill-Knisja Kattolika, magħmul ukoll Alla maħluq mill-Knisja Franċiża Amerikana Evanġelika. U għaldaqstant ma nistgħux inkunu nistgħu nagħmlu lil nafusna f'pożizzjoni biex nirċievu il-barkiet tal-mulej. Wara li qegħdin nispjegaw da kollu li skantani jiena li nixxifli huwa li xorta issib min jaqpa' jirribatti u jaqpa' jgħidlek li le aħna maħniex taħt il-liġi. Mela bħalma dejjem ngħid jien issa xbajt narmi kotba minn ġol Bibja fuq dak li li jgħalmu l-knejjes. Jekk allura aħna maħniex taħt il-liġi, il-ktieb tad-Deuteronomju nistgħu narmuh. Għax Alla qal biex tirċievi dak il-barkiet li bih jibdew is-servizz fil-Knisja Evanġeliċi biex tirċivihom trid timxi mal-kelma tiegħi. Mela, jekk inti ma taqbilx mal-kelma tiegħu kif il-miktuba fil-ktieb ta' Deuteronomju, armih. Imma jekk ħatarbi dak il-ktieb, ma inti m'għandekx dritt titlob dik il-barka fuqek. Naħseb qed inkun ċar biżżejjed, ma nistax inkun ċar aktar minn hekk. Qed naraw l-Alla ħbib tiegħi qiegħed jafżana bil-konsegwenza tax-x'jiġri jekk aħna ser neqpaw f'din idolatrija, f'dan l-adulterju spiritwali.
Alla qed jurina l-konsegwenzi x'inhuma. Qed naraw il-konsegwenzi u ħafna xorta jibqgħu issabtu saqajhom iwebsu rashom u jgħidu le illum aħna maħniex suġġetti għal-liġi ta' Alla. Mela jekk inti m'għandekx liġi, x'qiegħed kif jista' jkun tobdi Alla jekk Alla m'għandux regolamenti xi tittobdi? U żgur li għandu liġi Alla. Mela u x'i saltna li m'għandix liġi? Anzi bil-maqlub, ħafna mis-saltniet, ħafna mill-pajjiżi tad-dinja, ħafna mill-repubbliki tad-dinja, ħafna mill-istati u l-kontinenti tad-dinja għandhom liġijiet illi ħadu minn fuq il-liġi tagħna. Ħafna mill-liġijiet li għandna fil-gvernijiet tagħna qegħdin f'din il-kelma. Imma l-istat irdu nobduh imma l-Alla li dik ta' Alla m'għadix tot. U x'inhi il-problema ta' da kollu? Il-problema ta' da kollu issa ħalli ħanibdew niddiskutuha fil-programm li jmiss. Sakemm niġu biex nagħmlu l-programm ieħor, nitlobkom bibtiegħi morru aqraw il-ktieb tad-Deuteronomju, araw dejjem Alla x'talab mingħand il-poplu, dejjem talbu li jimxu wara l-kmandamenti tiegħu, dejjem talbu li jimxu wara l-liġi tiegħu biex Alla jkun jista' jbirku. Għaliex qed ngħidilkom morru aqraw f'dan il-ktieb. Għaliex huwa importanti li jkollkom bażi soda għal dak li ġej. Ħafna mhux se jieħdu pjaċir b'dak li se jisimgħu. Imma aħna għax nibżgħu minn Alla, imma mhux mill-bniedem dak li għandna ngħidu ser ngħiduh. Il-bniedem mhux se jwaqqafna milli ngħidu l-verità. Jista' jipritka kontrina, jista' jagħmel xhur u minnu jitla' fuq il-pulptu u jbeżza bil-poplu bina biex ma jkellmunix u biex ma jagħmluhiex magħna u biex jaqtgħu fuq Facebook, ma jimpurtax. Xorta maħniex ser nifqu nipritkaw il-verità kollha. Mhux biċċa, mhux dak li joġobna biss, kollha. Għaliex jekk mhux se nippritkaw il-verità kollha, qatt maħna ser niġu nifhmu x'irridu nagħmlu biex inkunu nistgħu neħilsu mill-aktar fis possibbli minn dan il-COVID-19 coronavirus. Iktar muħaddum taħsebha int, iktar se jdum itawwal dan il-mart, din il-pesta, dan id-diżastru fuq din id-dinja. Iva. Jiena, inti u dak u l-ieħor u dik u l-oħra, kollettivament, aħna rridu nkunu. Dan ħanitkellmu fuq fil-programm li jmiss. Inħeġġiġkom aqraw il-ktieb tad-Deuteronomju, titilfux is-sensiela, din as-sensiela li semmejniha COVID-19 coronavirus fil-Bibja, ħankomplu nitkellmu fuqha u ħataraw kemm hu fidil Alla l-missier, illi jekk verament nażlu li nimxu fi traqatu, jekk verament nażlu illi nduru u nfittxu l-wiċċu. Aħna li nissejħu biżmu mhux il-pagani dawk li ma jridux jafu bih, dawk ma jridux jafu bih. Imma jiena u inti għandna biċċa xogħol importanti. Għaliex għax aħna suppost nissejħu bismu, aħna nissejħu Kristjani, li nissejħu Messjaniċi, l-istess kelma. Aħna Messjaniċi u Kristjani hija l-istess kelma, ma tagħmel l-ebda differenza. Kristjani jimxu wara Kristu, Messjaniku jimxu wara l-Messija. Kristu huwa l-Messija, il-Messija huwa Kristu. Qed nitkellmu fuq l-istess persuna. Imma jekk maħniex ser induru għal dak li Alla għalinna biex induru lejh l-kelma tiegħu, l-liġi tiegħu, l-tara tiegħu, ser imbagħtu ħafna aktar milli qed imbagħtu bħalissa tiegħi. Għalhekk inħeġġiġkom, morru qaraw il-ktieb tad-Deuteronomju, qattaw il-ħin tagħkom fit-talb, fis-sawn, għaliex da kollu għandna bżonnu f'dawn iż-żminijiet li għaddejjin minnhom. Bħalma dejjem ngħidilkom, ħbib tiegħi, qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Sakemm narakom fil-programm li jmiss fisem il-kollegi tiegħi, sħabi u ħuti ta' Malta Messjanika insemmilkom. Shalom.